F'pajjiżna għandna sitwazzjoni fejn ta' ġewwa qed jitħanżru fil-waqt li l-poplu qed ikompli esperjenza tnaqqir fil-kwalità tal-ħajja. Dan kien il-messaġġ li waslu d-deputat tal-Partit Nazzjonalista Chris Said flimkien mad-deputat Nazzjonalista Albert Buttigieg waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret l-4 fid-Dar Ċentrali, fejn saħqu li tnaqqir fil-kwalità tal-ħajja jiddependi minn diversi fatturi fosthom iż-żieda fil-kirjiet, it-traffiku li ta' kuljum qed jiżdied, kif ukoll in-nuqqas ta' spazju f'pajjiżna. Chris Said qal li diversi studji qed juru lin-nies huma mdejqin bil-kwalità tal-ħajja li dejjem qiegħda tonqos. Huwa saħaq li l-politika ta' Gvern Laburista waslet għan-nuqqas fil-kwalità tal-ħajja dan apparti il-problema ta' densità kbira fil-popolazzjoni. Min-naħa tiegħu id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Albert Buttigieg saħaq li aktar studji jikkonfermaw li n-nies qed iħossu l-pis tal-għoli tal-ħajja hekk kif qed jibqgħu lura minn affarijiet ta' divertiment u qal ukoll li diversi persuni li għandhom impjieg full-time qed iħossu l-ħtieġa li jaħdmu part-time. Hawnhekk Albert Buttigieg qal li din ir-realtà tqajjem il-mistoqsija jekk hux qed isibu impjieg ieħor minħabba l-fatt li n-nies mhux qed ilaħqu mal-għoli tal-ħajja. U għalhekk huwa saħaq li Malta u l-Maltin jistħoq ilhom aħjar. Giulia Falzon għal Net News.